Il-Gvern Malti jonfonqas mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fuq benefiċċji għal familji li mhumiex ta' assistenza finanzjarja, bħal pereżempju Child Care Centers. Malta tonfoq 0.15% tal-prodott gross domestiku fuq dawn il-benefiċċji, filwaqt li l-medja Ewropea hija ta' 0.71%. Huwa r-rwol tal-Gvern għax jaqbillu il-Gvern biex isaħħaħ l-ekonomija, jaqbillu li aħna jkollna iktar nisa jaħdmu fid-dinja tax-xogħol u iktar nisa jaħdmu fis-settur ekonomiku formali. Għaliex iħallsu l-ennaj, iħallsu t-taxxi. Malta għandha wkoll rata baxxa ta' nisa fis-suq tax-xogħol, 40%, iżda huma biss ma' 30% tan-nisa li jibqgħu jaħdmu regolari wara li jkollhom it-tfal. Jekk l-ammont ta' ġranet li jaħdmu n-nisa jiżdied minn 35% tal-potenzjal tagħhom għal 50%, il-qlieħ tal-familji Maltin jiżdied bi 18 miljun u nofs. Filwaqt li l-qlieħ tal-gvern minn taxxi jiżdied b'aktar minn 5 miljun fis-sena. Fejn hemm pajjiżi li marra tista' jkollha tfal li tkun tixtieqi u tista' tibqa' taħdem, ovvjament dak ifisser iktar nies jaħdmu overall, l-ekonomija normalment tmur aħjar għaliex hemm iktar tul il-gvern, hemm iktar ċans li il-welfare state jiġi sostnut, allura overall il-pajjiż ikun qed jiggwadanja. Minkejja li f'Malta l-maġġoranza tan-nisa jibqgħu id-dar, pajjiżna għandu rata baxxa ta' fertilità. Ftit aktar mill-wilt għal kull mara. Aħna din ngħidu, isma' jekk dawn in-nisa għandhom l-inċentivi sabiex ikunu jistgħu jsibu bilanċ bejn il-ħajja u l-familja, allura jekk intalgħuhom minn 3.5 snin għal 5 snin, il-vantaġġi għall-ekonomija huma dawk hemmhekk. F'pajjiżi bħal Ġermanja fejn l-istat jgħin lin-nisa biex ikollhom bilanċ tajjeb bejn ix-xogħol u l-familja, hemm ukoll rata ogħla ta' fertilità.